Żewġ stħarriġ tal-opinjoni pubblika maħruġa fil-gazzetti tal-ħadd filgħodu iwasslu għall-istess konklużjoni, dik li l-Prim Ministru Joseph Muscat kompla jgawdi l-fiduċja tal-maġġoranza tal-elettorat, filwaqt li Delia kompla jara titnaqqar il-fiduċja fih. Fil-ġimgħa tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn Delia u l-partit komplew ikunu negattivi, ir-riżultat reġa' kien wieħed li ta' daqqa ta' ħarta l-kredibilità tal-kap tal-PN, li saħansitra mhux fdat lanqas mill-maġġoranza tan-nazzjonalisti. Għalkemm ippreżentati fi stil differenti l-istħarriġ tal-Malta Today u t-Torċa jikkonfermaw li l-Partit Laburista għadu qed iżomm pożizzjoni b'saħħitha wkoll. Fil-konklużjoni tagħha t-Torċa neħħiet lil dawk li rrifjutaw li jwieġbu jew ma weġbux u hawn ħarġet iċ-ċifra ta' 66.1% li jafdaw lil Muscat u 32% jafdaw lil Delia. Il-Malta Today tħalli lil dawk li mażlu lil ħadd jew li saħansitra jiddikjaraw li m'għandhom fiduċja f'ħadd mill-mexxejja u hawn ukoll il-Prim Ministru jġib l-approvazzjoni tal-maġġoranza assoluta tal-Maltin u Lawċin. Fil-fatt, 54.8% jgħidu li jafdaw lil Joseph Muscat u 15.9% lil Delia, bil-kap nazzjonalista ikompli inaqqas mill-ftit li kellu. Sinifikattiv li Delia lanqas ma dawk li fl-aħħar elezzjoni ġenerali vvotaw lil Partit Nazzjonalista ma jgawdi l-fiduċja. F'kull reġjun tal-pajjiż u fost in-nies ta' kull età, Muscat huwa l-aktar fdat. L-istħarriġ ittieħed f'mument fejn il-Prim Ministru qed ikompli jħabbar u jikseb riżultati importanti għal pajjiżna, filwaqt li Delia ntefa' f'burdata ta' kampanja elettorali fejn spiċċa jikkritika u jkun negattiv fuq kollox. Intant il-partiti politiċi wkoll kienu analizzati miż-żewġ gazzetti, bir-riżultati juru li Delia ħal il-Partit Nazzjonalista lura u mhux il-qudiem. It-Torċa tgħid li kieku kellha ssir elezzjoni ġenerali għada 60.2% tal-Maltin jivvotaw lil Partit Laburista u 37.3% lil Partit Nazzjonalista. Bil-partit fil-gvern ikompli jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu. Dan jeskludi lil dawk li mhux se jivvotaw jew għadhom indeċiżi. Il-Malta Today tinnota li l-Partit Nazzjonalista tejjeb xi ftit il-pożizzjoni tiegħu b'27.3% tal-vot, però il-Partit Laburista baqa' jżomm vantaġġ ta' 15% b'42.3% tal-vot. Naqsu dawk li ma jafux lil min se jivvotaw għalkemm żdiedu dawk li mhux se jivvotaw. Fl-aħħar ġimgħat kienu kontinwi l-appelli tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat għal kawtela quddiem l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika li jkun ippubblikat ta' spiss. Għal ħadd wara ieħor, il-Prim Ministru fiem li bl-aqwa riżultat fl-istorja riċenti, dak tal-elezzjoni ġenerali illi għaddiet, il-partiti jiksbu 3 siġijiet kull wieħed f'Mejju li ġej. Fil-waqt illi dejjem saħaq li l-istħarriġ li jgħod huwa dak tal-25 ta' Mejju, meta l-poplu Malti jixħed il-vot tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.